Transport Malta tħabbar aktar tibdil fir-rotot tagħha minn nhar il-Ħadd li ġej. Din se tkun it-tielet darba li tħabbar tibdil fir-rotot minkejja li s-servizzi ilu biss 3 xhur li beda jopera. Minkejja dawn iżda baqgħu jidħlu Antwanju ilmenti dwar nuqqasijiet fis-servizz ipprovdut mill-Arriva. Dalgħodu kont fuq l-istage bir-Żebbuġa ta' quddiem il-Knisja parrokjali. Konna hemmhekk mit-8 naqsa kwart. Sad-9 naqsa kwart ma ġietx waħda. Imma nixtieq nkun naf għaliex sija sħiħa ma deritx karozza tal-linja number 82 bir-Żebbuġa tal-Bikija. Diffikultajiet ukoll għar-residenti tal-Fgura biex jaqbdu s-servizz tal-Arriva lejn il-belt minn triq Żabbar. Hawnhekk il-Fgura aħna letteralment minn sin. Qed jiġu mimlijin il-91, qed tiġi mimlija Żabbar Road, tkun ġa mimlija qabel ma tiġi l-Fgura. U maħniex nikbu għal-belt. Il-poplu jdum jistenna ħafna biex jirkepaw. Antwanju waslu wkoll il-menti mingħand studenti tal-Junior College li qed jgħidu li intesew mit-tibdil imħabbar minn Transport Malta u li huma għandhom ikunu trattati bħall studenti tal-Università. Bit-tibdil tħabbar permezz ta' tmien rotot ġodda, il-lokalitajiet kollha suppost se jkollhom rotta diretta lejn Mater Dei jew l-Università. Iżda r-rotot mill-Imġar, minn Ħalaraw, minn Marsa Xlok, minn Ħaddingli u mill-Imtarfa ser jibdew joperaw mis-6 ta' Novembru. Aktar kmieni din il-ġimgħa id-deputat Laburista Joe Sammu tressaq mozzjoni fil-Parlament dwar ir-riforma tat trasport pubbliku fejn fost oħrajn talab għar-riżenja tal-Ministru Ostingat. Iżda min-naħa tiegħu fl-ewwel reazzjoni għal din mozzjoni, il-Ministru Ostingat qal li dakinhar li saret il-mozzjoni matul il-lejl u wara qatt tajjeb ħafna. Kummenti fuq il-mozzjoni kontrut tal-mozzjoni ovvjament nagħmlu fil-Parlament mhux qabel, però nassigurak li meta għamluha bil-lejl ibqa' tajjeb